Il-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà bħalissa qed jaħdem fuq proposta biex persuni barranin li jinqabdu jwettqu xi illegalitajiet żgħar b'nuqqas ta' rispett lejn is-soċjetà lokali iħallsu multa dak il-ħin fuq il-post. Kien il-Ministru Byron Camilleri li ħabar dan fuq il-medja soċjali fejn sostna li viżitaturi fostna li jiksru l-liġi, bħal pereżempju fir-rimi ta' żibel mhux kif suppost jew il-ħolqien ta' storbju eċċessiv ikollhom ħallsu multa minnu fih. Tenna li dan bilan li tissaħħaħ id-deterrenza u lin-nies ma jitħallewx jitilqu mill-pajjiż mingħajr ma jħallsu penali. Il-Ministru tenna li l-biċċa l-kbira tal-viżitaturi jiġu biex igawdu lil Malta, iżda għandhom jagħmlu dan b'rispett lejn il-pajjiż u lejn il-poplu Malti Wawċi. Dan il-mod biex nżidu id-deterrent sabiex mhux jitilqu mill-pajjiż u ma jħallsux dik il-multa. L-antana fl-aħħar mill-aħħar huwa li jiġu hawn, jgawdu pajjiżna u ma jagħmluha b'diċenza u b'rispett anke lejn pajjiżna u l-poplu tiegħu. Aktar dettalji dwar kif il-proposta se taħdem fil-prattika mistennija jitħabbru fil-ġimgħat li ġejjin kif bħalissa din il-proposta għadha qed tiġi żviluppata fih dan il-Ministeru. Sa dan it-tant l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA ħarġet minnu fih tappoġġja bisħieħ dak propost. Fil-fatt fi stqarrija rimarkat li din il-miżura tista' saħħaħ l-infurzar jiġi protett il-benesseri tal-komunità u anke salvagwardjata reputazzjoni ta' pajjiżna. Intqal li l-MHRA se tibqa' impenjata li taħdem mal-Gvern biex tiżgura implementazzjoni effettiva u ġusta ta' din il-proposta.